Il-proġett f'Ħakkatajn parti minn studju ta' riċerka dwar anzjani li attendu ċ-ċentru għall-anzjanità attiva fis-Siġġiewi f'kollaborazzjoni ma' persuni li huma involuti fl-arti tat-teatru. Ir-riżultati ta' dan l-istudju se jintużaw biex jintwera kif artisti professjonali u persuni li għandhom il-fuq minn 65 sena jistgħu jaħdmu flimkien fi proċess li jista' jkollu impatt pożittiv fuq iż-żewġ partijiet. L-istudju qed jitwettaq mid-Dipartiment tal-Arti, il-Komunitajiet Miftuħa u l-Edukazzjoni tal-Adulti fl-Università ta' Malta f'kollaborazzjoni mal-Active Aging u l-Community Care. Dan jagħmel parti minn studju ta' riċerka akbar li jeżamina l-impatt tal-arti fuq sfidi soċjali differenti, proġett internazzjonali li fih qed jieħdu sem l-Ingilterra u l-Italja fost oħrajn. L-idea ta' f'Ħakkatajn u l-persuna li qed tipproduċih hija Isabel Gatt, lecturer fl-Università ta' Malta. L-idea kienet li ntuhom din l-esperjenza jaħdmu ma' nies li huma professjonisti fit-teatru, imma importanti wkoll kien li huma ituna l-istejjer tagħhom, il-sibiet tagħhom, l-uġijat tagħhom, is-solitudni tagħhom, kif koll il-ferħ tagħhom. L-idea kienet li nagħmluh fit-teatru, il-produzzjoni nagħmluha f'teatru din il-ġimgħa, imma minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija ma rnexxinniex nagħmluha di biċċa xogħol. Issa ħamorru fi-studio u ħan nirrekordjawha, u mbagħad nitfawha online. Allura inħeġġeġ il-kulħadd li jħares lejn is-social media, jifittex dejjem f'Ħakkatajn u aħna ħankunu qegħdin nagħtu l-informazzjoni ta' meta din jkunu jistgħu jarawha online in-nies. Tkellimna wkoll mad-direttur teatrali, Josette Chappara. Ħaġa li laqtitni ħafna hija il-kompassjoni u l-komprensjoni li hemm f'dan it-tim. U naħseb li din hija xi ħaġa li tagħtihom il-ħajja l dawn l-anzjani fejn huma jsibu sense of belonging. U naħseb iktar milli biex nippreżentawhom bħala atturi bravissimi fil-fatt huma għax l-effort u l-commitment tagħhom huwa kbir, jiltaqgħu wara l-ħin li nitilqu aħna fil-għaxijiet. Imma naħseb iktar ħaġa li hija importanti hija illi speċjalment għal dawk l-anzjani li jbatu minn solitudni, jien l-appell tiegħi huwa dawn għall-muni li żgur li jiena meta nasal f'dan l-istat infittex dejjem komunità. Ma setax jonqos li nitkellmu ma' waħda mill-atturi, Carmena Bonello, li għandha 86 sena. Ħu pjaċir niġi hawn, staff vera tal-ġen, vera jħobbuni, jien ma jdispjaċinix għax niġi hawn. U għax inħobbhom daw, jien peress li naqra ħafna, allura ħobbhom daw l-affarijiet. L-anzjani li huma bħali jagħmlu kuraġġ, għax bil-kuraġġ iridu ngħixu aħna l-bqija b'xejn. Filwaqt li l-awtur ta' f'Ħakkatajn huwa Simon Bartolo ser jieħdu sem ukoll f'dan il-proġett l-attur Sean Briffa u l-mużiċista Red Electric Joe Roscoe.